Mijiet ta' tobba f'Malta ngħaqdu flimkien fi grupp biex jappellaw Favur Il-Ħajja. Fi stqarrija il-grupp bl-isem Tobba Favur Il-Ħajja sostnew li kull ħajja hija prezzjuża. It-tobba qalu li se jarfu lil pubbliku Malti dwar il-veritajiet xjentifiċi fuq il-ħajja qabel it-twelid. Qalu li aktar minn 670 tabib u tabiba ffirmaw dikjarazzjoni li fiha stqarrew li permezz tal-proċess tal-fertilizzazzjoni tkun qed tifforma ħajja ġdida li għandha identità ġenetika kompluta u unika u li hija distinta minn dik tal-ġenituri tagħha. Id-dikjarazzjoni tistqar ukoll li kull ħajja għandha titħalla tilħaq il-milja tagħha sakemm titwieled jew sakemm iċ-ċirkustanzi naturali iwasslu għat-telfin tagħha. It-tobba qalu iżda li f'ċertu sitwazzjonijiet straordinarji, interventi mediċi intenzjonati biex isalvaw il-ħajja tal-om jistgħu iwasslu għat-telf tat-tarbija. ċaħdu b'mod kategoriku kull forma ta' diskriminazzjoni kontra l-ulied fil-ġuf, kemm fuq bażi ta' ġeneru, stadju ta' żvilupp jew diżabilità. It-tobba tennew li l-għan tagħhom huwa li jiddefendu d-dinjità tal-om u t-tarbija fil-ġuf. L-istqarrija tenni tgħid li din il-pożizzjoni mhix xi astratta jew teoretika, imma li t-tobba jgħixuha f'ħidmietom ta' kuljum, bl-interventi li jagħmlu fuq il-pazjenti fl-isptarijiet il-kliniċi u fid-djarhom. Qalu li l-missjoni Favur Il-Ħajja hija fil-qofol tal-ħidma tat-tobba u tidher bi sħiħ meta jagħmlu kull sforz biex isalvaw il-ħajja tal-iċken tarbija mwielda kmieni. Għaldaqstant, it-tobba ddikjaraw bi sħiħ il-pożizzjoni tagħhom favur il-ħajja u kontra l-abort. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.